Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru dwar il-ħtieġa li pajjiżna jibda jiddiskuti l-kannabis li tintuża għal użu rikreattiv u r-regolarizzazzjoni tagħha tefet f'konfużjoni lil Partit Nazzjonalista li dwar diversi suġġetti qed jibqa' jsib min jiġbed naħa u min oħra. In-nuqqas taqbil u ċarezza mhux biss jeżistu fil-koalizzjoni iżda wkoll fost il-membri tal-grupp parlamentari. Osservaturi politiċi innutaw li għalkemm diskussjoni dejjem tkun mistennija, ħadd ma basar li l-kap tal-Oppożizzjoni u l-kelliem ewlieni tiegħu għall-ġustizzja kienu se jkunu daqstant estremi kontra xulxin. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista huwa favur diskussjoni informata. Iżda Jason Azzopardi kiteb fuq Facebook tista' tgħid fl-istess ħin li d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru kienet opportuniżmu li ma jitwemminx. Moqżiż żied jikteb Jason Azzopardi li fil-Partit Nazzjonalista huwa wieħed mill-iktar deputati li għandhom saħħa. Qal ukoll li din mhix politika u mhux il-mod kif wieħed jindirizza kwistjonijiet sensittivi. Dan kiteb hekk fl-istess ħin li Net News kienu pronti jtellaw artiklu biex jgħidu li l-kap nazzjonalista kien lest jiddiskuti. Anke għax għal darb'oħra inqabad isegwi lill Prim Ministru li reġa' qiegħed fuq quddiem net bil-proposti għal bidliet fis-soċjetà Maltija. Bidliet mibnija fuq diskussjoni u l-ħtieġa ta' soċjetà iktar miftuħa.